Fl-ewwel nofs ta' din is-sena, l-att ta' persuni li qattaw xiljieli fi stabilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva bħal lukandi kien ta' ftit inqas minn 1,200,000. Dan wara li fit-tieni kwart tas-sena bejn April u Ġunju wkoll ġew irreġistrati aktar riżultati pożittivi fuq dawk ta' bejn Jannar u Marzu li għaddew. Ċifri li ġew ippubblikati tnejn mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika urew li total ta' 1,199,520 persuna għadu f'xi waħda mill-lukandi li għandna f'pajjiżna. Fil-maġġoranza f'lukandi ta' 4 stilel bi ftit inqas minn 50% tal-azzjeħ. Meta wieħed qabel l-att tal-ewwel 6 xhur mas-sena li għaddiet li kienet ukoll waħda rekord jara li kien hemm żieda ta' 14.8%. Anke fir-rigward tal-jieli, l-NSO rreġistra żieda ta' 15.2% fuq is-sena li għaddiet li fissru aktar minn 5 miljun lejl. Sa dan it-tant l-attività fil-lukandi fix-xhur ta' April, Mejju u Ġunju ta' din is-sena rat aktar minn 700,000 klijent, bżieda fuq l-istess perjodu tas-sena li għaddiet ta' iżjed minn 11% f'Malta u aktar minn 5% f'Għawdex. Iċ-ċifri juru li kważi 675,000 għadu f'lukandi f'Malta u iżjed minn 30,000 f'Għawdex b'Kemuna inkluża. Aktar ma jmur il-lukandi komplew jirreġistraw iżjed bookings fuq is-sena li għaddiet, li sa issa hija rreġistrata bħala s-sena bl-akbar ammont fl-istorja turistika ta' pajjiżna, biżjed minn 3 miljun barrani li ġie għall-vaganza. B'hekk l-indikazzjonijiet kollha sa issa qed jindikaw li din is-sena se tkun sansitra aħjar.